Il-kampanja Shout reaġixxiet għat-tnedija tal-kampanja tal-IVA b'konferenza tal-ħabarijiet quddiem il-qorti. Intqal li l-konferenza saret quddiem il-qorti għaliex il-Federazzjoni tal-Kaċċaturi pruvat tuża din l-istituzzjoni biex jitwaqqaf fir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija. Dik tax-Shout kienet konferenza li fiha saret kritika qawwija l-attitudni tal-kaċċaturi bil-kelliem ewlieni Xavier Balzan jiddeskrivi l-kampanja tal-IVA bħala maskra. Jagħmlu konferenza stampa b'maskra. Daw qalu li din ir-referendum tfisser l-eluq it-tmiem tal-minoranzi. Gidba oħra. Din hija gidba oħra. Huwa qal li l-maskra tal-kaċċaturi se taqa' fit-12 ta' April wara li jitħabbar ir-riżultat tar-referendum. Balzan sfida lil laqdiet tal-kaċċaturi biex jiddibattu l-fatti dwar il-kaċċa fir-rebbija. Għal darb'oħra l-kelliema tax-Shout sostnew li minħabba l-kaċċaturi wieħed ma jkunx jista' jgawdi l-kampanja fir-rebbija. Li f'dan iż-żmien huwa diffiċli ħafna ma tistax tażżarda u toħroġ fil-kampanja tagħna matul il-żmien tar-rebbija għax tintelaċhom. L-attivisti tax-Shout itennu li 80% tal-kampanja tkun okkupata mill-kaċċaturi. Mistoqsi jekk din iċ-ċifra tirriżultax minn xi dokument uffiċjali, il-kellim tax-Shout Mark Sultana sostna biss din hija xi ħaġa li jistgħu jixhduha dawk li jmorru biex igawdu l-kampanja u minħabba nies bis-senter ma jkunux jistgħu.